Tasal il-konferma uffiċjali. Il-Gvern ta' Robert Abela għal darb'oħra reġa' falla. Dan hekk kif il-linja nazzjonali tal-ajru ta' pajjiżna se tagħlaq, kapitlu ieħor iswed fl-istorja tal-Labor. Għalkemm fl-2019 l-eks Ministru Konrad Mizzi kien qal li l-Air Malta kienet qed tagħmel profitt, issa 4 snin wara dan kollu sfuma fix-xejn, e kif din il-kumpanija spiċċat fallit. Bil-Prim Ministru Robert Abela ma qalx min se jkun qed jerfa' responsabbiltà għal dan il-falliment u għal dan it-telf ta' flus illi għamlet din il-kumpanija. Jekk 4 snin li qed isir profit skont Konrad Mizzi x'ġara f'dawn l-aħħar 4 snin biex sar falliment li ma ġibniex. Kien jopera l-Partit Nazzjonalista. Waqt konferenzi tal-aħbarijiet li saret fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, il-Ministru tal-Finanzi stess ammetta li l-linja nazzjonali tal-ajru fl-aħħar snin kienet iddominata mill-inċertezza. Inċertezza li issa jidher li se tkompli tippersisti, hekk kif tħabbar lil ħaddiema li llum huma impjegati mal-Air Malta irridu jerġgħu japplikaw mill-ġdid mal-kumpanija ġdida li se tibda topera fl-aħħar ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Dan kollu jitfa' pressjoni kbira fuq l-impjegati u l-familji, hekk kif il-futur tagħhom huwa wieħed inċert, peress li m'għandhomx garanzija totali li se jiġu trasferiti mal-kumpanija ġdida li se tkun qed tissejjaħ KM Malta Airline PLC. Jidher ukoll li se jkun hemm kundizzjonijiet ta' xogħol ġodda għal numru ta' ħaddiema fejn dan ukoll qed joħloq inċertezza kbira għal dawn il-ħaddiema. Intant, meta tibda topera din il-linja tal-ajru ġdida, il-flotta tal-ajruplani se tkun dik ta' 8 bi-3 minnhom huma ajruplani ġodda. Ajruplani li se jkun qed joperaw lejn 17 il-destinazzjoni differenti fosthom dawk ta' Heathrow u Gatwick f'Londra, Amsterdam, Berlin, Brussell, Pariġi, Katania, Lyon, Madrid, Milan, Ruma, Praga, Zurich u Vienna. Intqal ukoll li l-iskema tal-irtirar tal-piloti u tal-cabin crew fi żmien 6 snin se tispiċċa. Dan kif il-piloti għandhom ċans sa 4 snin biex jiddeċiedu jekk jibqgħux impjegati tal-Air Malta jew jitilqu. F'każ li jitilqu jibbenefikaw mill-iskema tal-irtirar kmieni bil-pattu l-kundizzjoni li ma jistgħux japplikaw biex jaħdmu mal-Gvern. Fil-każ tal-cabin crew il-ħaddiema għandhom ċans sa 4 snin ukoll biex jitilqu u jibbenefikaw minn din l-iskema. Iżda jekk jagħmlu dan għandhom terminu ta' 6 snin li matulu ma jistgħux jaħdmu mal-Gvern. Tħabbar ukoll li wara 3 snin minn meta tibda topera l-kumpanija l-ġdida jridu jibdew diskussjonijiet biex parti minnha tkun privatizzata. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal li fl-ewwel ta' Novembru li ġej se tingħata rifużjoni tal-biljetti lil dawk kollha li xtraw biljetti tal-ajru għal titjira li se ssir wara l-31 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Imbagħad mill-ewwel ta' Diċembru ta' din is-sena il-pubbliku jista' jibda jaqta' l-biljetti mal-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida. Netnews staqsa lil Prim Ministru Robert Abela jekk David Kurmi li huwa ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta u se jkollu r-rwol fil-linja nazzjonali ġdida. Babela għal darb'oħra ma weġibx jekk se jibqa' jew le. Għax-xhur li ġejjin għandu wkoll funzjoni importanti ta' tranzizzjoni mejn illum għal ġurnata ta' Marzu illi ġej. Naturalment wara Marzu se jkollok perjodu ieħor li jkun sensittiv ħafna għall kumpanija l-ġdida biex niżguraw li litteralment ittir b'mod tajjeb u mbagħad meta jiġu biex jittieħdu d-deċiżjonijiet dwar David Kurmi aktar il-qudiem naħduhom ukoll. Marija Francalanza, Net News.